Il-kap tal-Oppożizzjoni irid jgħid u jallega fuq kollox u fuq kulħadd iżda meta jiġi biex jissostanzja fuq il-kliem li jkun qal huwa jibqa' siket. Għal dan il-Partit Laburista b'reazzjoni għal fatt li Simon Busuttil ma jridx jixed quddiem il-Kumitat tal-Privileġġi. Fil-veru sens tal-kelma jitfal ġebla u jaħbi idu qal il-Partit Laburista fi stqarrija. Simon Busuttil qed joqgħod lura milli jmur jixed quddiem il-Kumitat tal-Privileġġi. Hawn qed ikun mitlub jirrispondi dwar allegazzjonijiet serji li kien għamel fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat. F'Settembru li għadda, Busuttil kien allega li kien hemm intħil fix-xogħol tal-Pulizija fil-każ tal-eks Kummissarju Ewropew John Dalli. Issa il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma jridx jersaq għall-iskrutinju tal-Kumitat tal-Privileġġi sabiex iwieġeb għall-mistoqsijiet. Jidher li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jibża minn xi ħaġa, żied il-Partit Laburista. Al kontrarju, il-Prim Ministru Joseph Muscat ma ddejjaqx jidher quddiem il-Kumitat u ma beżax jiffaċċja l-mistoqsijiet u jweġibhom. Il-Partit Laburista saħaq li Simon Busuttil lest biss biex jispara fuq kollox u fuq kulħadd, iżda meta mbagħad jiġi biex jerfa' r-responsabbiltà ta' dak li jkun qal, il-kap tal-Oppożizzjoni jinħeba u jibqa' sieket.